George DeGiorgio, wieħed minn 3 irġiel akkużati bil-qtil tal-blogger Daphne Caruana Galizia, ma żammx l-appuntament li kellu ma' sieħbu dakinhar tad-delitt biex imur jistat miegħu. Dan ħareġ mix-xhieda li ngħatat il-ħamis filgħodu meta komplit tinstema' l-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront tal-aħwa George u Alfred DeGiorgio u Vince Muscat li jinsabu mixlija bil-qtil ta' Caruana Galizia fis-16 ta' Ottubru li għadda. Caruana Galizia inqatlet bomba li ġiet attivata minn fuq dajsa li kienet qed tbaħħar fil-port il-kbir. L-impjegat tal-kumpanija Go, Miguel Caruana, iddeskriva li 3 akkużati bħala fishing buddies fejn indika li għal numru ta' drabi mar jistat magħhom u ilu jafhom għal iktar minn sena. Indika wkoll li xi drabi mar jistat fuq id-dajsa bl-isem Maja flimkien ma' George DeGiorgio li kien l-iktar wieħed li kellu kuntatt miegħu. Dakinhar tal-qtil filgħodu wara li Caruana għamel xi ħin jistennih, DeGiorgio batlu u qallu li ma setax jiltaqa' miegħu biex imbagħad ftit qabel nofsinhar ċempillu u talbu jibatlu top-up ta' €5 għall-linja Vodafone. Caruana mingħajr ma staqsal fejn xtara kard u batlu d-dettalji tat-top-up li kellu bżonn. Top-up li sa fejn jafu DeGiorgio ma kellux bżonn għall-linja tiegħu hekk kif kien bil-kuntratt. Xed ukoll l-Ispettur Keith Arnaud li spjega li għalkemm Caruana kien investigat brabta ma' dan il-każ, il-pulizija mhux se tieħu passi kriminali kontrih. Intant ftit li xejn kienu r-reazzjonijiet mit-3 akkużati, Vince Muscat jibqa' brasu baxxuta jew ħares minn taħt il-għajn għal parti sostanzjali tal-ħin, filwaqt li l-aħwa DeGiorgio għamlu ħafna mill-ħin isegwu jew ħarsu l-isfel u jilagħbu b'subajhom. Minn ħin għal ieħor it-3 akkużati deru jgħidu xi kelma bejniethom. Ir-reazzjonijiet tagħhom però waslu waqt id-dettalji mogħtija mis-Surġent Manuel Saliba mit-taqsima tal-investigazzjonijiet kriminali. Dan għaliex is-Surġent analizza l-filmati li ttieħdu dakinhar tal-qtil mill-kameras tas-sigurtà li Transport Malta għandha fil-Port il-Kbir. Sostna li f'dawn il-filmati tidher id-dajsa Maja, allegatament missjuqa minn George DeGiorgio, ħirġa u mbagħad dieħla fil-Port il-Kbir, propju minn fejn il-pulizija qalet li ġiet attivata l-bomba. L-istħarriġ tal-Pulizija issokta fit-23 ta' Novembru meta ttieħdu sensiela ta' ritratti ta' kwalità għolja tal-istess dajsa dieħla fil-port. Eżerċizzju li fost id-diżapprovazzjoni ċara tal-aħwa DeGiorgio, l-avukati difensuri argumentaw li dan ma jistax jipprova li dik ta' 16 ta' Ottubru kienet l-istess dajsa ta' DeGiorgio. Fis-seduta tal-ħamis filgħodu xedu wkoll kopja li residenza tagħhom tagħti għal fuq ix-xena tad-delitt. Qalu kif għal madwar 3 ġimgħat innutaw karozza suspettuża qrib darhom, karozza li darba fiha ntlemaa raġel li kien deskritt bħala qisu barrani, Libjan. Karozza żgħira bajda tal-kir li kienet hemm filgħodu u kmieni wara nofsinhar dakinhar tal-isplużjoni, imma wara l-isplużjoni ma deritx iżjed. Fost ix-xhieda spikka wkoll l-argument li Matthew Caruana Galizia, iben Daphne, kellu fuq il-post ma' ċertu Mario Vella. Minn xhieda irriżulta li Caruana Galizia ġibet l-attenzjoni ta' pulizija li Vella kien ħaxi ritratti. Meta avviċinat mill-pulizija Vella offra lill-pulizija u lil Caruana Galizia biex jiċċekkjawlu l-mobile u jivverifikaw li ma ħax ritratti. Kien f'dan il-punt li Matthew Caruana Galizia mingħajr ma ċċekkja jekk verament ittieħdux ritratti sabbat il-mobile tal-għamla iPhone 7 ta' Vella mal-art bil-konsegwenza li nkiser l-iskrin. Ix-xena tad-delitt kienet deskritta b'diversi modi, fosthom bħala ballun tan-nar minn uffiċjal tal-pulizija, b'membri tal-korp jispjegaw kif in-nar kien qawwi wisq biex jintefa' minn fire extinguisher u kif il-bieba tas-sewwieq kienet maqluwa l barra, is-saqaf imbuzzat il fuq u ġisem il-vittma fuq is-sit tal-passiġġier. Fl-aħħar tas-seduta id-difiża qalet li fil-ħabs it-3 akkużati mhumiex trattati bħall-oħrajn bil-ħinijiet tal-viżitaturi tagħhom iktar tard minn normal u mingħajr ebda ħin ta' privatezza mal-qraba tagħhom. Is-seduta ġiet differita għal nhar l-4 7 ta' Frar fejn se jkomplu jinstemaw iżjed xhieda.